Dini għal-ħamis darba li ħankun qed naqdef mal-Elajv. Ovvija jiena wieħed mill-fundaturi tal-Elajv. L-Elajv hija ilha ħames snin issa, jiġifieri l-ħames waħda li qed nagħmlu. Mela rrot inbagħtu l-ġimgħa l-oħra, as such tista' tgħid illum dal-għodu jaslu Copenhagen. Jiġifieri huma jinbagħtu groupage, ovvjasli l-roti llum jiswaw il-flus, aħna nafu bicycle ta' tifel huwa bicycle imma bicycle ta' adult. Jew ta' bicycle ta' challenge huwa totalment differenti. Jiġifieri bħala valur ta' roti l-sena din 46 ċiklist, jiġifieri fuq minn 100,000 euro valur ta' roti. Jiġifieri dan qiegħdu nieħdu ħsiebhom, qiegħdu nieħdu ħsieb li jaslu qawwin u sħaħ, so biex ikunu preparati għal the challenge. Ibżonn huwa kbira Malta, ibżonn ta' riċerka huwa kbir, irridu naraw minn fejġejja il-kanser hawn Malta, nafu wkoll il-kanser mhux kull post tiġi mill-istess ħaġa, jiġifieri minn Malta. Hija gravi. Jiġifieri da kulħadd jafu, kull familja hija milquta and Elajv is gonna be there biex naraw kif nistgħu nagħmlu biex intejbu il-ħajja tal-Maltin. Tlajn Copenhagen illum, Danimarka, għadha filgħodu ntilqu naqtfu minn Copenhagen lej Berlin fil-Ġermanja. Ġranna jummejn sa fina fina l-ewwel ġurnata nasu nroslok u t-tieni ġurnata ninżlu lej Berlin. Mbagħad minn Berlin naqsmu lej Warsaw fil-Polonja. Ġifieri hemmhekk għandna soġurnata oħra ġol Ġermanja u erba' tim ġol Polonja. Ġifieri total ta' seba' tim minn Copenhagen sa Warsaw 1,200 km. Seba' tim ġifieri subej wieħed ieħor 160-170 km kuljum. Mela din 46 ċiklist. U għanna erba backups li ma fizjows, masters u fotografer li ġejn jgħinuna u għanna wkoll tim ta' 9 minnis oħra ġej jiltaqa' magħna hemmhekk fil-post. Alaħ nilna 17 il-ġimgħa nitrenjaw, prattikament l-ewwel bdejn qisu xi erba' darbiet fil-ġimgħa u mbagħad iktar ma' qrob iż-żmien żidna l-intensità fej kellna anke 6 ijiem fil-ġimgħa training. Le din hija l-ewwel darba li se nieħu sehem għall-life għal din il-charity challenge speċi. Jiena ħajruni ġviri sħabi li kont bdejt nmur bil-rota magħhom ukoll. Plus li jiena tlift il-mara tiegħi sentejn u xahar ilu u wara ċertu perjodu ħassejt li jirrid nagħmel xi ħaġa kemm biex ngħin li l-nifsi kif ukoll biex ngħin il-ħadd ieħor li jista' jintlaqa' b'din il-marda. Jiena persuna li nħobb l-isport, jiġifieri qabel kont nagħmel running u issa dal-aħħar jien u l-boyfriend tiegħi għalli biex nibdew nitalmu rota jien qatt ma tallimt rota, jiġifieri qatt ma kelli rota meta kont żgħira u xtajna rota u tlaqna nitalmuha. Mbagħad ħalna liha. Parti minn hekk hija good cause qed nagħmlu xi ħaġa tajba tniġbru l-flus għar-riċerka tal-kanser. Ovvjament mbagħad tibda leċitament inħobb l-isport hija avventura. So kollox ma kollox wasalna saw issa. Qegħdin żewġ sports massage therapist u fizjoterapista. Basically xogħol tagħna ħajkun mal-ġurnata naraw kux kollox sew, nqalgħu xi injuries jew hekk u naraw ta' dak il-ħin. Mbagħad filgħaxija jibda x-xogħol tagħna fej dak li jkun ikollu bżonn xi massaġġ, xi stretching, xi tip ta' mobility exercises biex nevitaw xi injuries. Jekk kien hemm xi injuries ovvjament filgħaxija naħdmu u naraw kif nistgħu nsewwu ħalli jkomplu l-ħidma tagħhom għall-għada.